Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel 11-il xahar tas-sena id-dejn nazzjonali naqas b'199 miljun euro meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. L-NSO qal li bejn Jannar u Novembru li għadda, id-dħul tal-Gvern żdied b'218 miljun euro u laħaq aktar minn 3,900 miljun euro, din kienet tfisser żieda ta' kważi 6% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iż-żieda fid-dħul tal-Gvern kienet dovuta l-aktar għal żieda fid-dħul mill-income tax, mill-VAT u mill-bolla. Min-naħa l-oħra, in-nefqa tal-Gvern laħqet kważi l-4,000 miljun euro, jiġifieri żieda ta' ftit aktar minn 9% meta mqabbel mal-2017. L-NSO qal li ż-żieda fin-nefqa kienet dovuta l-aktar għal investiment akbar fi proġetti kapitali. Fil-fatt, in-nefqa tal-Gvern f'dawn il-proġetti żdiedet bi kważi 138 miljun euro u laħqet l-407 miljun euro. L-NSO żied jgħid li matul l-ewwel 11-il xahar tas-sena, id-differenza bejn id-dħul u l-ħruġ tal-Gvern waslet għal deficit ta' 35 miljun euro fil-Fond Konsolidat tal-Gvern. Madankollu sal-aħħar tas-sena, il-fond mistenni jkollu surplus konsiderevoli. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bit-tnaqqis fid-dejn li maxijiet li jpoplu qed iħallas fuq id-dejn tal-Gvern qed ikomplu jonqsu, tant li f'dan il-perjodu naqsu b'aktar minn 12 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.